Ebda tweġiba mid-deputat Laburista Castaldi Paris meta mistoqsi minn Net News jekk informax lil Robert Abela dwar iċ-ċezzi li kien hemm bejnu u bejn Jorgen Fenech, sit il-kumpanija sigrita 17 Black u l-allegat kompliċi fl-assassinu ta' Daphne Caruana Galizia. L-istorja ta' Castaldi Paris ġi żvelata l-bieraħ minn Malta Today bid-deputat Laburista jgħid li hu kien stupidu u kkonferma li lil Fenech sejjaħlu King xi ħaġa li skontu hija normali. Kellek il-konfidenza miegħu tipo mhux ħansejjaħ il xi ħadd King jiena li m'għandix Mela, ħanejja xi ħaġa oħra. Dik hija min jafni, it's in my nature when I send a message jew WhatsApp bonġu King kif int King, jiġifieri ignore that. Mal il-ħadd ħarġet l-aħbar, Net News mal-ewwel għamel kuntatt mad-deputat Laburista li min-naħa tiegħu reġa' fisser lilu nnifsu bħala stupidu. Għaliex ħassejt li għandek tikkomunika ma' Jorgen Fenech? Le mhux jien ikkomunikajt miegħu ta' hu basti. Imma ovvjament weġibtu lura inti. Iva mela. U llum il-ġurnata tgħid ġifieri li kont stupidu li weġibtu lura? Stupidu tal-kontenut tal-bluff talking huwa stupidu. Skont Castaldi Paris, hija normali li xi ħadd jibatlek out of the blues u taqbad twieġbu lura fuq materja ta' xiri ta' proprjetà li tiswa l-eluf. Out of the blues, Jorgen, one fine day, sent me that message. Li għagġis ma jmarriċ naqdek. Tu xof fi mos jena, acquired the boss. And it was, if I remember, xinam laqsan kopita l-ħċed, if I remember it was a span of 10 minutes. Castaldi Paris kien evażiv fit-tweġibiet tiegħu, mod partikolari dwar jekk il-Prim Ministru Robert Abela kienx marraf din ir-relazzjoni tiegħu ma' Jorgen Fenech. U jaf Robert Abela b'din il-ħbiberija, jaf biċ-ċezza, ovvjament illum jaf għax ħarġet l-istorja fuq il-Malta Today. Ħanegħlek xi ħaġa mela biex inkunu fatwali ta' u bat li weġibtu. U baqa fl-ebda ħin ma weġibna jekk Robert Abela kienx informat dawn iċ-ċats bejnu u bejn Jorgen Fenech.